Kultant żmien jinqalgħu sitwazzjonijiet fejn pajjiż ikun qed ifittex ċittadin minħabba xi akkużi li jkollu li jkun f'pajjiż ieħor. Huma f'dawn il-każi li dak il-pajjiż partikolari għamel talba l-estradizzjoni. Dawn jistgħu jkunu bejn żewġ pajjiżi li tnejn li huma jkunu stati membri Ewropej u wkoll bejn pajjiż stat membru u ieħor le. Il-liġijiet tal-estradizzjoni huma bbażati ħafna fuq il-kunċett tar-reċiproċità. TVM News tkellem mal-avukat Matthew Xwiereb li spjega li reċiproċità tfisser rispett bejn pajjiż u ieħor fuq livell ta' stat sovran. Spjega wkoll li ma liġi tapplika f'dawn il-każi. Liema liġi tapplika u l-liġi li tapplika bejn pajjiż Ewropew stat membru ieħor hija liġi tal-European Arrest Warrant, illum dan sar komuni ħafna quddiem il-qrati tagħna nisimgħu b'ħafna każijiet. It is very standard, jiġifieri llum għandna formula dettata minn Council Decision Framework minn liġi Ewropea. Trasponejnija ġifieri qiegħda fil-liġi lokali tagħna u għandna ħafna esperjenza dak li għandu x'jaqsmu estradizzjonijiet bejn pajjiż membru stat għal pajjiż membru stat ieħor. Madankollu x-xenarju jinbidel f'talbiet ta' estradizzjonijiet bejn pajjiż mhux fl-Unjoni Ewropea u ieħor li hu stat membru Ewropew. Is-sitwazzjoni tikkomplika ftit ruħha il għaliex għandek l-ewwel nies l-Extradition Act li japplika f'dat tip ta' ċirkustanzi. Issa tqum il-mistoqsija f'estradizzjoni nisimgħu xi provi le. Il-estradizzjoni klassika li ġifieri estradizzjoni bbażata fuq l-Extradition Act huwa proċedura bbażata fuq dokumenti li jintbagħtu lil competent judicial authority, l-awtorità kompetenti ġudizzjarja li lokalment hija l-Avukat Ġenerali. Dr. Matthew Xwiereb spjega li meta jiġri hekk l-Avukat Ġenerali jirċievi dawn id-dokumenti u hemm sistema li biha l-Avukat Ġenerali jkopera mal-Pulizija sabiex jibdew il-proċeduri ta' estradizzjoni quddiem il-qorti lokali. Għalli f'dan il-punt l-unika deċiżjoni tal-Qorti tal-Maġistrati hija jekk il-persuna għandix titreġġa lura jew le u dan isir bla smigħ ta' provi. Allura jekk persuna jkun wanted, dan dejjem rid jitreġġa lura qisu kulħadd qisu qrati tagħna idejhom marbutin le. L-ewwel nies hija l-Extradition Act per se li tipprefiġġi, ġifieri li għandha numru ta' bażijiet legali ngħidulhom aħna impedimenti bl-Ingliż bars to extradition. Impedimenti bħal pereżempju jekk inti persuna l-Qorti tal-Maġistrati jidrilha li ħajjiġi sottopost għal trattament li jkun inumani jew nkella trattament degradanti jew nkella li ħajissogra ħajtu, eċetera, eċetera, dan naturalment għandu l-fakultà illi l-qorti tiddeċiedi li ma testradihx. TVM News hu informat li minn barra dan il-Gvern ċentrali tal-pajjiż li għandu ċittadin tiegħu li hu mitlub għal skopijiet ta' estradizzjoni minn pajjiż terz jista' jilleġisla fis-sens biex jipproteġi ċ-ċittadini tiegħu f'ċirkostanzi straordinarji. Preżentament ċittadin Malti jista' jiġi impedut mill-qorti biex jiġi estradit f'każijiet fejn ir-reat ikun wieħed li jġorr il-pena kapitali fejn ir-reat hu preskritt f'każ ta' amnestija fost affarijiet oħra.